Fir-riflessjoni l-katekesi tagħna llum eżistijej xtaqt nirrifletti ftit dwar hekk il-festa kemm sejħa tal-Halloween illi anke f'Malta qed tiġi ċċelebrata anke f'diversi postijiet fl-Ewropa li qabdet eruq tagħha sew. Xtaqt nirrifletti għaliha mill-puntu di vista nisranija, mill-perspettiva nisranija. Huwa importanti ħafna dan għaliex għandna nsara li qegħdin jieħdlu fiċ-ċelebrazzjoni ta' din il-festa u kif se naraw mhuwiex tajjeb li aħna ninsara niċċelebraw il-Halloween. Dal-aħħar anke der artiklu minn wieħed mill-eżorċisti tad-Djoċesi tagħna, Patri Franco Fenek Waħija Kabuċin, illi nixtieq anke nislet xi affarijiet milli Patri Franco bħala eżorċista jitkellem anke fuqhom li anke l-Kummissjoni Djoċesana tad-Djoċesi tagħna tal-Okkultu s-Sataniżmu tkellmet anke fuq din is-sitwazzjoni fl-2005 naqra parti anke mill-istqarrija illi ingħata. L-ewwel ħaġa importanti nirrealizzaw li anke l-Knisja fuq livell uffiċjali ħnejdu hekk il-Gazzetta Uffiċjali tal-Knisja l-Osservatore Romano f'artiklu darba kien kiteb wieħed liturġista Juan Maria Canals jgħid illi l-festa tal-Halloween għandha kurrenti ta' okkultiżmu u hija assolutament antikristjana. Il-Halloween eżistijej iva għandu eruq oriġini ta' festa fejn fiha l-ispirti ħżiena jingħataw ħafna prominenza. Fejn flok qed tiġi ċċelebrata l-qdusija u l-ħajja kif niċċelebraw aħna bħala Ansara Kattoliċi fl-ewwel ta' Novembru, imma tiġi ċċelebrata propju kultura ta' mewt, kultura ta' makabrità fejn il-mewt tiġi promossa, fejn traċċi ta' okkult u anka sataniżmu, nazzarda ngħid illi jiġu promossi b'mod ħafna fini, b'mod li forsi għal ħafna ma jfissru xejn għax issa hija kultura li niċċelebraw dil ħaġa biex ndawr daqsxejn l-ambjent tagħna, mhux għax verament forsi dak li jkun qed jemmen f'dawn l-ispirti ħżiena, imma jiċċelebra b'mod kulturali, però naħseb irid noqogħdu ħafna attenti illi mhux kull ma jiġi ċelebrat fil-kultura jesprim il-fidi tagħna nisranija. Naf illi wħud din il-festa jieħdu pjaċir hija sens ta' avventura, jiġu ċelebrati diversi anka parties madwara, tiġi ċelebrata f'diversi youth centers, fl-iskejjel. Sfortunatament ngħid li dawn qed jiġri anke fl-iskejjel u youth centers tal-Knisja, mhux kulħadd jieħu pjaċir ngħidan li qed ngħid imma din il-verità illi b'nuqqas ta' talim u b'nuqqas ta' għarfien u b'nuqqas ta' għażliet radikali bħala Ansara niċċelebraw anke dawn l-affarijiet sfortunatament anke fl-ambjenti tal-Knisja. Knisja għandha bżonn tippurifika lilha nfisha anke fl-istituzzjonijiet tagħha fejn dan qiegħed iseħħ f'pajjiżna f'Malta. Nixtieq nfakkar illi fl-2005 propju il-Kummissjoni Djoċesana dwar l-Okkultu Sataniżmu ġiet mitluba minn diversi youth centers u skejjel ta' Knisja biex tagħti parir tagħha jekk bħala Ansara għandniex niċċelebraw il-Halloween. U fil-5 Ottubru tal-2005 ħarġet din l-istqarrija eżisti min-naħa ta' il-Kummissjoni Djoċesana lura hija anke xi ħaġa uffiċjali minn dan il-Knisja tagħna f'Malta illi tgħid hekk. Għalkemm hemm xi wħud li jiċċelebraw din il-festa biss biex ikissru r-rutina ta' kuljum, imma din il-festa jiet oriġini pagana u ssib l-eruq tagħha fit-twemmin li mhux imdawwal minn misteru ta' Ġesu Kristu li benta Alla. Ma' din il-festa intrabtu diversi tradizzjonijiet superstizzjużi u oħrajn li għandhom x'jaqsmu mad-dinja tal-ispiritiżmu u l-okkult fis-sens l-aktar wiesa' tiegħu. Għalhekk ma jixraqx li gruppi kattoliċi jiċċelebraw din il-festa anke jekk mingħajr ebda intenzjoni ħażina. Din iċ-ċelebrazzjoni ssir sinjal ta' ftuħ lejn kultura neopagana u tlaqqim fil-kultura tal-okkult li hu komuni ħafna fi żminijietna. Ikun sabiħ jekk fil-festa tal-Qaddisin kollha l-1 ta' Novembru u tal-Mejtin kollha 2 ta' Novembru wieħed jiċċelebra l-fidi tiegħu u fuq l-eżempju tal-Qaddisin jifhem li għan-nisrani il-ferħ veru jinsab f'relazzjoni ta' ħbiberija vera u ħajja ma' Kristu Ġesu, il-feddej tal-bniedem. Naħseb din id-dikjarazzjoni tal-Kummissjoni Djoċesana l-Okkultu Sataniżmu fil-5 Ottubru 2005
li anke l-Knisja għamlita tagħha xi hija kummissjoni tal-Knisja hija ħafna ċara illi le bħala Nsara mhuwiex postna ma jirriflettix il-fidi tagħna nisranija illi aħna niċċelebraw din il-festa tal-Halloween. Qed ngħidana mhux isna bħala Nsara rridu nħassru xi ambjent ta' ferħ, rridu nħassru dak li qed jiġri. Però naħseb wasal il-mument li bħala Nsara rridu nieħdu ċerti deċiżjonijiet li aħna ma nistgħux iridu seqma Alla u seqma x-Xitan. Ma nistgħux li rridu l-kultura tal-ħajja ta' Ġesu u fl-istess ħin niċċelebraw kultura ta' mowt kif jiġri fil-Halloween. Hemm diversi raġunijiet illi anke f'dan l-artiklu semmejt miktub wieħed mill-eżorċisti tad-Diyoċesi tagħna jagħti raġunijiet għaliex m'għandniex bħala Nsara niċċelebraw. L-ewwel raġuni hija il-Halloween huwa festa pagana li tiċċentra r-rebħa tal-mewt fuq il-ħajja, id-dlam fuq id-dawl, dan imur kompletament kontra dak li aħna niċċelebraw aħna nemmnu fil-fidi tagħna nisranija, aħna fl-Għid Imqaddes niċċelebraw ir-rebħa tad-dawl fuq id-dlam, ir-rebħa tal-iben ta' Alla fuq il-mewt. Aħna neħtlu l-Knisja fid-dlam imma neħtlu bid-dawl tal-blandun f'idejna huwa d-dawl ta' Kristu li qed isalta u mhux niċċelebraw il-mewt. Nerġa' ngħid, uħud forsi jieħduha bħala bis-sekk ħaġa ta' fan, ta' gost, ta' pjaċir, imma hemm messaġġ marbut magħha li qed jiġi promoss xi drabi anke fl-istess ambjent Nsara tal-Knisja f'Malta. Irridu ħafna attenti, il-fidi tagħna tkun ċara f'dak li qed tiċċelebra. Aħna qed niċċelebraw fil-ħajja tagħna ir-rebħa ta' Kristu fuq il-mewt, dak il-għid il-kbir li aħna niċċelebraw. Il-festa tal-Halloween biex ngħidlek tmur direttament kontra l-Għid Imqaddes. Għax qed tiċċelebra rebħa tad-dlam fuq dawl, tal-mewt fuq il-ħajja u aħna l-fidi tagħna hija bil-maqlub araw x'kontradizzjoni mela min jiċċelebra l-Halloween u jiċċelebra fl-istess ħin l-Għid il-kbir. Anka jekk issir b'mod mhux intenzjonat, imma hija kontradizzjoni fil-fidi tagħna. Ma nistgħux inkunu Nsara ta' kontradizzjonijiet. Irridu naqtaw fil-laħam il-ħaj u tibżgħux twasslu dan il-messaġġ li ħadd ieħor. Anka fil-parroċċi tagħkom, anka fil-youth centers, anka fl-iskejjel tal-Knisja li jagħmlu dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Ma nibżgħux inwasslu dan il-messaġġ ċar. Mhux kulħadd sieħu pjaċir jisimgħu, però l-verità ma nibżgħux ngħiduha. Raġuni oħra l-fejn din il-festa m'għandniex niċċelebrawha tal-Halloween bħala Nsara hija din il-festa hija okkażjoni għal dawk li jipprattikaw l-okkult, maġija, spiritizmu jew sataniżmu biex daw jagħmlu riti tagħhom. Peress li din hija l-festa tal-mewt, ħafna jippruvaw jikkomunikaw mal-mejtin permezz tal-ispiritizmu tant li din il-festa ġiet magħżula bħala l-ewwel festa tas-sena tal-maġija. Aħna eżistijej, waqt li l-Knisja tiċċelebra l-qaddisin u ċċelebra l-erwieħ tal-purkatorju, jinqogħdu attenti li dinha waħda mill-festi illi tagħti ftuħ għal dal-kuntatt ma' dawn l-ispirti. Li ħafna nies illum, ħafna nies ma xogħod nesseġera, imma ssib persuni li jgħidulek kien ammurant persuna illi għandha din il-kapaċità illi tikkuntattja l-erwieħ, ħallina nkellem il-missieri mejjed, jiena nkellem il-ommi mejta, jiena nkellem il-ħuti, inġib informazzjoni, iħallsu l-flus għal dawn l-affarijiet, dawn huma affarijiet projbiti mill-kelma ta' Alla. Ħadd ma jista' jgħid li għandu din il-kapaċità u li meta jritu jidħol f'kuntatt mal-mejtin, mal-ispirti, meta l-kelma ta' Alla din tipprojbiha. Dan mhux don minn Alla. U fil-verità mhux mal-mejtin li jkunu f'kuntatt, ma fil-verità tkunu f'kuntatt ma' spirti ħżiena. U rridu niftħu għajnejn xulxin eżistej fuq dawn ir-realtajiet, għax huma perikolużi, mhumiex ċajta. U jekk xi darba mort għand xi ħadd biex ikellem il-mejtin tiegħek, titmur tqer, titlob maħfra l-mulej fis-sagrament ta' qrar biex anke jeħilsek u jipproteġik. U tieqaf tmur għand sħaħar, funċulterer, spiritisti, dawn li jagħmlu dawn l-affarijiet. Fejn tħol dal-mejtin nixtieq nagħmel biss differenza ħaġa waħda illi Alla l-imbierek jista' jagħti kariżma don partikolari fejn jippermetti li l-erwieħ tal-purkatorju jidhru l xi persuna lil mulejja tiegħha din il-missjoni biex hija tkun tista' titlob għal dawn l-erwieħ. Każ klassiku huwa l-każ ta' San Piju tal-Pjaki, Padre Pio, illi kien jagħtih il-mulej dan id-don li l-erwieħ tal-purkatorju kienu jidhrulu jitolbuh biex jitlob għalihom. Però jdi differenti minn xi ħadd li jipprova jikkuntattjaw lill-mejtin, l-ispirti. Il-każ ta' Padre Pio u każijiet simili għalih meta l-mulejjati dan id-don huwa Alla li jippermetti u dejjem għat-talb
biex jiġu offrut il-qudies, jiġu offrut il-rużarju, dejjem għat-talb, mhux għal raġunijiet oħrajn li nistgħu nidħlu f'kuntatti magħhom hekk meta rridu. Jiġifieri x-xitan jipprova jimita, dak u jagħmel San Ġwan Bosco kien jgħid ix-xitan huwa ximja di Dio, xadina bħalma x-xadina timita l-bniedem, ix-xitan jimita l-affarijiet ta' Alla. Jimita jekk Alla jagħti dan id-don, ix-xitan jipprova jimita xi ħaġa li Alla jagħmel biex jiżvija dak li Alla jkun qed jagħmel. Importanti ħafna li anke fuq din noqogħdu attenti x'insibu nies imweġġajn wara li mutilhom xi ħadd li jmorru jagħmlu daw it-tip ta' kuntatti permezz ta' persuni f'Malta għandna minnhom tmur tħallas biex jikellmulek in-nannu, in-nanna, l-bużnannu u jgħidulek affarijiet u ċerti affarijiet li jgħidulek tgħid imma dawn huma veri, l-ispirti ħżiena eżisti, ċerta verità dwarna jafuha, ma jfissirx li għax qed jgħidulek xi ħaġa li hija vera ġifieri vera qed ikellem in-nannu jew l-missierek. Niftħu għajnejna u noqogħdu attenti għaw ħafna nganni eżisti. U propju l-festa tal-Halloween ta' tiftuħ ukoll anke għal din ir-realtà. Raġuni oħra għaliex m'għandniex għaliex propju l-kelma tal-Alla fl-Antik Testament, il-tit tad-Deuteronomju, jagħmilha ċara li il-poplu tal-Alla m'għandux jidħol fil-prattika ta' dawn l-affarijiet okkultisti. Meta l-poplu tal-Alla kien qed jitħallat ma' popli oħrajn, Alla l-mira kamilu ċara jienu l-mulej Alla tiegħek il-fiduċja tiegħek titpoġġiha fija, ma tistax tagħmel kif jagħmlu oħrajn li jpoġġu l-fiduċja tagħhom fl-ispirti, fl-Alla tfolozz. U aħna din irnodu ħafna attenti minn eżisti. Nittama li nkunu konxi li min jersa għand fortune teller, min imur jagħmel daw kuntatti mal-ispirti jagħmel dum mejjed. Qed jonqos kontra l-fiduċja tiegħu f'Alla. U għalhekk il-bżonn li jersaq lejn il-qrar. Għalhekk qed ngħid li isma' hija kontradizzjoni li nieħdu sehem f'festa pagana li għandha dawn l-elementi ta' okkult li l-kelma tal-Alla tipprojbixxi. U naħsbu li din hija kompatibbli mal-fidi tagħna. Anke jekk ma jsir xejn direttament ta' okkult fil-festa tal-Halloween, il-fatt li din għandha l-oriġini tagħha f'hekk u dina tippromovi dil ħaġa min jafu min ma jafx, m'għandniex għaliex nieħdu sehem fiha. Raġuni oħra eżisti noqogħdu attenti fil-festa tal-Halloween illi dawk li jipprattikaw l-okkult jgħallmu li f'dak il-lejl tal-Halloween l-ispirti u l-irħiesa joħorġu mill-oqbra imorru fid-djar ta' nieshom. In-nies għalhekk jibżgħu u jidrulhom xi erwieħ. Allura jilbsu ta' skanetri, sħaħar u erwieħ biex ibeżżawhom ħalli ma jiġux iżulhom. Iħallu wkoll xi ikel fuq l-adba tal-bibien tagħhom biex l-erwieħ ma jisħtuhomx. Din raġuni vera li xi tfal jiġu nibsa dawn il-kostumi pereżempju. Jiġifieri dan il-ħafna l-biss huwa biex iwerwer l-erwieħ. Iwerwer il dawn l-ispirti. Jiġifieri ma nagħmlux dawn il-ġesti eżistijin. Ħaġa oħra kontradizzjoni. Bħal mija kontradizzjoni minn monqok jilbes lek kurċifiż, domna tal-Madonna, bat jagħmellek il-bżar, jagħmellek il-qrun, ma kontradizzjoni dak li aħna nagħmlu ma superstizzjonijiet li ma jirriflettux il-fidi tagħna eżistijin. Iżda tgħidli issa tfal li qogħdu jilbsu dal-kostumi f'moħħhom għandhom dil ħaġa, nittama li m'għandhomx din il-ħaġa f'moħħhom, però għaliex aħna għandna nistapportjaw din ir-realtà illi u anke ndaħlu tfal fiha meta din tmur kontra l-fidi tagħna, anke jkun ma jafux għalfejn jilbsu dawk il-kostumi, għalfejn għandna nippromovuha u nieħdu sehem fiha meta din tkun kontra it-twemmin tagħna eżistijin. Is-superstizzjoni llum dil-ħaġa saret ħafna voga llum issib magazzin, issib rivisti u taqra fuq kristalli u imbarazzi li jagħtuk xejn u x'tagħmel u tidħol fi websites tal-internet kif tagħmel daw it-tip ta' affarijiet imorru kontra il-fiduċja tagħna f'Alla. Mela mhux għax forsi ngħidu hija din qasa siret karnival. Fil-karnival nilbsu mod u issa nilbsu mod ieħor, nilbsu tal-mejtin, nilbsu ta' sħaħar ta' ma nafx xiex. Imma eżistijej niftħu għajnejna. Ma naqbdux ngħidu hija dinha mhi xejn, din mhux ma jagħmlux fiha u din għax fiha mhux billi jieħdu pjaċir it-tfal ma qogħdux nbeżżawhom dawn dal-affarijiet moħħhom. It-tfal niftħulhom għajnejhom eżistijej mhux ningannawhom. Il-kbar intom min intom għalliema fi-skejjel membri tieħdu ssib youth centers fil-parroċċi ta' knisja mhumiex għandkom din ir-responsabilità li tridu terfawha. Mhijiex mezz edukattiv li nagħmlu dawn l-affarijiet eżistijej.